Aktar minn 10 miljun fl-Xkun u Bont ġew ritornati minn mindu tnedit l-iskema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb sitt ġimgħat ilu. Ċifri uffiċjali li kiseb One News juru li ġew esportati wkoll 160 tunellata ta' materjal miġbura riċiklaġġ lejn l-Italja u Franza. Qabel l-introduzzjoni tal-iskema tal-BCRS, Malta kienet jirnexxiela tirriċikla 10% tal-ippakjar tal-plastik meta skont l-aħħar ċifri tal-Eurostat ippubblikati x-xahar li għadda il-medja Ewropea ta' 38%. Minħabba dawn il-livelli ta' riċiklaġġ kif ukoll il-miri aktar stretti tal-Unjoni Ewropea dwar ir-riċiklaġġ, il-Gvern iddeċida li Malta għandha taqleb minn sistema ta' ġbir fid-dar għal skema ta' ritorn tal-kontenituri tax-xorb aktar iffukata. Iċ-ċermen tal-BCRS Pier Fava għalli dawn in-numri huma inkoraġġanti u se jwasslu għal Malta aktar nadifa u ekoloġika. Mistoqsi dwar l-elementi għax il-magni jimtlew malajr, is-Sur Fava għalli dawn is-set jitbatlu aktar ta' spiss. Magni l-kapaċità tagħhom ma kienx dak li xtaqna aħna għall-bidu. Ovvjament dawn ġew risolti, ġew l-inġiniera minn barra, ovvjament ħadna inizjattivi aħna u bil-mod il-mod ġew risolti. Issa naħseb il-magni qed jaħdmu f'livell tajjeb, qed niġbru bħalissa madwar 350,000 kontenitur kuljum, jiġifieri qed niġbru ammonti sostanzjali naħseb jiena tajjeb. Malli jaslu fl-impjant jibda l-proċess ta' għażla tal-kontenituri fejn l-ewwel jgħaddi minn sistema ta' trasportazzjoni manjetika u biex jitneħħew il-bottijiet tal-landa, wara jgħaddi minn separatur biex jitneħħew il-bottijiet tal-alumiljum biex imbagħad fl-aħħar jispiċċa l-plastik u b'mod ottiku it-tamir li huwa tal-aħħar teknoloġija jiġi separat il-plastik iċ-ċar minn plastik ikkulurit. Il-ħġiġ ukoll jiġi separat b'mod awtomatiku ħalli dejjem ikun hemm kull materjal separat għalih. Is-Sur Fava għalli din is-sistema biss tista' tikgarantixxi li dawn il-kontenituri ma jitħaltux ma' skart ieħor. Malta konna nisseparaw sewwa, issa mhux qed nisseparaw biss, qed nirriċiklaw. Id-differenza hija li hawnhekk qed tagħti inti materjal uniku li jiġi mill-bevandi, ġifier mid-drinks tagħna, mis-soft drinks mill-ilma u mill-birer, qed titfgħu ġew waste stream li tkun nadifa biex da jiġi esportat u riċiklat. Ġifieri inti it's a clean hija waste stream nadifa.